Malta u l-Libja iffirmaw ftehim ta' kooperazzjoni konġunta dwar interconnector bi provvista ta' enerġija rinnovabbli bejn żewġ pajjiżi. Dan il-ftehim ġie ffirmat fil-kapitali Libjana Tripli wara laqgħa bilaterali bejn il-Prim Ministru Roberta Bela u l-Prim Ministru Libjan Abdul Hamid Bejba. Iż-żewġ mexxejja iddiskutaw it-temi tal-enerġija, is-sigurtà u l-kooperazzjoni ekonomika bejn iż-żewġ pajjiżi. Meta tkellem mal-ġurnalisti, il-Prim Ministru Roberta Bela fisser il-ftehim iffirmat bħala opportunità tajba għaż-żewġ naħat u qal li huwa ħerqan biex ikun hemm proġetti tanġibbli fil-qasam tal-enerġija li bihom igawdu il-popli taż-żewġ pajjiżi. Dr. Bela qal li l-Libja għandha potenzjal qawwi biex tiġġenera enerġija rinnovabbli fil-kontest bir-rieda ta' dan il-pajjiż li jkun sieħeb strateġiku mal-Unjoni Ewropea. Hawnhekk ma ġejniex biss biex niffirmaw dokument Memorandum of Understanding, imma xi ħaġa li nafu li tista' titwettaq. U dak li qegħdin naraw illum huwa l-istess messaġġ li konsistentement għaddejna wkoll fil-fora Ewropej illi nemmnu fil-Libja bħala post illi fih jista' tiġi ġenerata ħafna enerġija solari fost oħrajn, l-enerġija ġenerata mix-xemx, imbagħad dak li jiġi ġenerata hawnhekk jiġi trasportat lejn Malta u minn Malta mbagħad barra li jaqdi l-ħtiġijiet tagħna f'dak li huwa enerġija rinnovabbli, imbagħad inkunu eventwalment nistgħu nittrasportaw ukoll l-enerġija lejn ix-xtut Ewropej u nservu allura bħala pont bejn il-kontinent Ewropew u l-kontinent Afrikan. Din il-laqa bej il-mexxejja taż-żewġ pajjiżi ġirien saret wara il-laqa li kellu f'Ruma il-Prim Ministru Malti Roberta Bela mal-Prim Ministru tal-Italja Giorgia Meloni u fil-kuntest ta' qbil intlaħaq f'Malta din is-sena fis-summit tal-Mednajn bejn il-Ministri tal-Enerġija tad-9 stati membri tal-Unjoni Ewropea li jinsabu fir-reġjun tal-Mediterran. Dr. Bela iddiskuta wkoll ir-rieda għal aktar kollaborazzjoni kummerċjali bejn Malta u l-Libja li ssaħħet bil-possibilità ta' żieda fit-titjiriet diretti bejn iż-żewġ pajjiżi u l-espansjoni ta' negozji Maltin fl-Afrika ta' fuq. Dwar it-tema tas-sigurtà u l-migrazzjoni, il-Prim Ministru Roberta Bela irringrazzja lill-Gvern Libjan għal ħidma li qed issir biex joqsu il-wasliet u rrimarka li l-mudell ta' kooperazzjoni bejn Malta u l-Libja għandu jkun applikat ukoll fil-livell Ewropew mill-Unjoni Ewropea. Il-messaġġ tagħna f'dal aħħar snin fuq din it-tema kien wieħed konsistenti illi l-Libja nnifisha hija vittma tal-problema tal-immigrazzjoni irregolari. Forsi għall-bidu dal-messaġġ li bdejna nibgħatu b'mod konsistenti fil-fora Ewropej ma bedix jasal, iżda llum nemmen li hemm differenza li konna konsistenti f'dan il-messaġġ magħna llum ingħaqdet l-Italja qed jingħaqdu pajjiżi oħrajn li qed iwasslu dan il-messaġġ u jidher illi fl-aħħar dil-problema se tibda tiġi indirizzata fuq livell Ewropew. Ma nistgħux inħallu jew nippretendu li l-Libja ssolvi din il-problema waħedha bħal lanqas ma tista' titħalla f'ħoġor Malta waħedha jew f'ħoġor l-Italja waħedha, però nemmen fi sforz konġunt. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Libjan Abdul Hamid Bejba qal li Libja hija impenjata li jkun hemm aktar kooperazzjoni f'aktar oqsma fosthom fil-qasam tal-enerġija. Filwaqt li ringrazzja lill Prim Ministru Malti, il-Prim Ministru Bejba qal li anke l-Libja hija impenjata li tkompli taħdem ma' Malta fuq il-migrazzjoni kontra it-traffikar tal-bnedmin u favur is-salvataġġ tal-ħajjiet. Jakkumpanjaw lill Prim Ministru Malti fi żjara uffiċjali fil-Libja kien hemm fost l-oħrajn il-Ministru responsabbli mill-Intern Byron Camilleri, il-Ministru responsabbli mill-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli u s-Segretarju tal-Kabinett Rajn Spanjol.